Dokument uffiċjali li kiseb NetNews u li kien ippubblikat esklusivament minn netnews.com.mt igiddeb dak li qal il-Prim Ministru Joseph Muscat wara li nkixef li rċieva għad ta' rigali li jiswew l-eluf ta' euro. Dwar dan Muscat ipprova jqarraq meta qal li meta ħa fidejh it-tmexxija tal-pajjiż ma sab l-ebda rigali la f'Kastilja, la f'Villa Fransija u lanqas fil-Palazz tal-Girgenti. Skontu, l-Amministrazzjoni Nazzjonalista ma ħallit xejn fl-uffiċini u fir-residenzi lanqas lapes. Madankollu, id-dokument żvelat tard it-tnejn filgħaxija mis-sit elettroniku netnews.com.mt datat it-8 ta' Marzu tal-2013 jew jum biss qabel l-elezzjoni li waslet għal bidla fil-gvern igiddeb iswed fuq l-abjad din id-dikjarazzjoni ta' Muscat. Igiddeb ukoll dak li qal il-mexxej Laburista li prova jqarra ukoll meta qal li ma kienx hemm handover tar-rigali li nataw lill-Istat fi żmien l-aħħar gvernijiet nazzjonalisti. Fil-fatt, id-dokument ta' 11-il paġna jelenka lista ta' rigali u jindika wkoll eżatt il-post fejn tħallew f'dawn it-tlet binijiet li jintużaw mill-Prim Ministru. Fosthom għadd ta' rigali mogħtija minn Presidenti u Prim Ministri ta' diversi pajjiżi kif ukoll minn entitajiet rispettati bħal Nazzjonijiet Uniti. Minnaħa l-oħra fl-aħħar jiem sar magħruf li l-Prim Ministru Joseph Muscat ingħata għadd ta' rigali li jiswew eluf ta' euro mingħand persuni bħal Jorgen Fenek li bħalissa qed ikun akkużat bl-involviment fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Fost l-oħrajn riżulta li Muscat ingħata arloġġ tad-ditta Bulgari li jifforma parti minn edizzjoni limitata li lura fl-2004 kien jiswa 20,000 euro u allura wieħed jista' biss jimmaġina kemm jiswa llum. U ngħata wkoll 3 tiflixken tal-inbiet prestiġjuż Petrus li bejniethom jiswa ftit anqas minn 6,000 euro.